kienem majt mill-ikbar, kienem ferra blaqis. Ġesu ġi fid-dinja u twilet bħal fqar, mingħajr tlellix flata imbiet mid-dar. Fir-resħa tal-lejla l-imsejkna tarbija, flimkien ma' tnejn oħra, Giuseppe u Marija, għaniet dik is-sikta fost l-ikbar ġrajiet tal-fidwa l-kbira ġeb li batu smeħwiet. Din il-ġrajja tal-miliet tħabbar li l-fidwa bdiet u mal-anġli fi-smeħwiet nannu alleluja. Mar l-anġlu biex ħabbar li r-raja msejknin li kienu mal-merħla et jassum kezzin, kif qallhom li twilet it-tfajjel mixtieq, bil-ferħ ridu jtiru għal-ħdejh qabdu triq. Min dut fuq ftit tieben iċkejken bambin, rid xewqtu jwaslinna ħobbuni bnedmin, u l-qtajja tal-anġli għannewa ferriħa l-aħbar ta' twelidu xi bxara sabiħa. Din il-ġrajja tal-miliet bija l-fidwa tagħna bdiet u mal-anġli fi-smeħwiet nannu alleluja. Din il-ġrajja tal-miliet bija l-fidwa tagħna bdiet u mal-anġli fi-smeħwiet nannu alleluja. Din il-ġrajja tal-miliet bija l-fidwa tagħna bdiet u mal-anġli fi-smeħwiet.